Bħal f'ħafna lokalitajiet il-parkeġġ fil-Belt Valletta hija problema kbira. Fl-ewwel ta' Mejju tal-2007, il-gvern preċedenti kien introduċa sistema ta' CVA, sistema li kienet ikkritikata minn bosta, mod speċjali minn negozjanti li ħafna minnhom sostnew li ħafna nies jaqtaw qalbhom imorru l-Belt Valletta biex jagħmlu x-xiri tagħhom minħabba din is-sistema tal-parkeġġ. Fl-aħħar laqgħa ta' konsultazzjoni pubblika gvern li jisma', il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem dwar is-sistema tas-CVA. Il-Prim Ministru Muscat qal li din is-sistema mhijiex sostenibbli. B'hekk qed tkun immistarġa l-vijabilità tas-sistema CVA fil-Belt Valletta biex jew tkun riveduta jew titneħħa għal kollox. Aħbar li niżlet tajba mas-sidin tal-ħwienet. X'inħoss illi bl-introduzzjoni ta' CVA ġol Belt, illi suppost kienet biex jillimitaw il-parkeġġ ta' karozzi minn barra l-Belt, is-sistema ma ħadmitx. Naħja biex ikun hemm iktar ċans li iktar jitlu karozzi, allura jkun hemm iktar negozju u fl-interess ta' kulħadd naħseb. Persuni oħra iħossu li s-sistema tas-CVA qed tippenalizza lin-nies li jżuru l-Belt Kapitali ta' pajjiżna. Għax nara taħdem u nara li speċi ta' tippenalizza l-min jiġi l-Belt kważi iktar mill-tejn. Bosta persuni sostnu li jekk is-sistema tas-CVA tiġi reveduta se tajn aktar lin-nies fil-waqt li aktar nies iżuru l-Belt Kapitali ta' pajjiżna. Mhux li bistajn il-kulħattu, mhux li bis naħseb kwatt isiba tajnuna. Ja tajba, ne? Għax l-ħaġa anke tikkrea business-isijiet. Madankollu residenta li tgħix fil-Belt Valletta tħoss li s-sistema tas-CVA għandha tibqa' fis-seħħ. Naħseb ħabba l-parking hemm bżonna, għax aħna residenti li laqas insibu fejn nipparkjaw. Meta ma jaħdunniex ir-riserv ukoll. Minkejja dawn ir-reazzjonijiet żgur li kulħadd jaqbel li għandha tinħoloq sistema fejn kulħadd isiba faċli biex iżżur il-Belt Kapitali ta' pajjiżna.